L-għodwa tajba Janis! Kemm insertatilna l-ġurnata llum? Illum, waqt li ħankunu qed naraw l-annimali, se nitgħallmu il-plural. Tixtieq tkun taf x'inhu il-plural? Plural ifisser meta nirreferu għal iktar minn ħaġa waħda mill-istess ħaġa. Eżempju rota, fil-plural tiġi roti. Filwaqt li il-plural ta' kulur huwa kuluri. Fil-Malti, meta noħolqu il-plural, spiss il-vokali A li tkun fl-aħħar tinbidel fil-vokali I. Kif ħanaraw f'da l-eżempju? Rota tiġi roti. Jew inżidu it-traqi fl-aħħar. Kif ħanaraw f'da l-eżempju? Kulur jiġi kuluri. Issejja ħalli nidħlu flimkien u naraw l-annimali. Isma' tajt x'se naraw? Inti taf Janis. Ara din ix-xadina jidher li għandha ħafna ġuħ kemm qed tikol banana. Ara hawnhekk ix-xadini inġabru flimkien u dik ix-xadina partikolari tidher kuntenta li qiegħda tarak. Isma' tajt x'se naraw? Inti taf Janis. Kemm hi sabiħa din it-tigra qisha miexja lejna. Janis, it-tigra hija l-ikbar qattus selvaġġ u sfortunatament qiegħda tinqered għax qed jinqered l-abitat tagħha. Ara xi ħlew dawn it-tigri x'jilagħbu. Noli! Qisek bħal ma tafx liema annimal qed jagħmel dan il-ħoss? Ġiraffa tagħmel dan il-ħoss. Ara, dawn il-ġiraffi għandhom il-ġuħ għax qegħdin jieklu. Il-ġiraffi jieklu madwar 34 kilo kuljum. Lanqas jien ma nafx min jagħmel dan il-ħoss. Ara xi ħlew, żebra. Janis, id-disinn tal-istrixxi huwa uniku għal kull żebra. Veru Janis. Isma' papri. Inti ġieli rajt papri. Ara Janis, din il-papra qiegħda tom. Filwaqt li dawn il-papri jidhru li tilgħin mill-ilma. Ejja ħalli nirrevedu l-annimali li rajna sissa. Xadina, xadini. Tigra, tigri. Ġiraffa, ġiraffi. Zebra, zebri. Papra, papri. L-annimali li rajna sissa fis-singular jispiċċaw bl-ittra A. Fil-plural l-ittra A inbidlet fl-ittra I. Tajt, liema annimal jagħmel dan il-ħoss? Pingwin jagħmel
dan il-ħoss? Janis, kont taf illi l-ikbar theddida għall-pingwini hija t-tibdil fil-klima. Dan għaliex is-sħana żejda qed tħoll is-silġ u dan il-fattur qed jaffettwahom negattiv. Kukkudrill! Għal min ikun qed jikbi biki fals, ngħidu li qed jikbi biki tal-kukkudrilli. Dan għaliex il-kukkudrilli jibku wkoll, imma mhux għax ikunu mdejqin ta'. Iżda jew għax jixxuttawla b'għajnejhom jew inkella għax ikunu qed jieklu u dan jiġri b'mod naturali. Jien naf x'inhu dan il-ħoss? Naf min jagħmlu? Anka inti hux? Il-junfant. Dawk li jiftakru ħafna ngħidulhom li għandhom memorja ta' il-junfant. Dan għaliex li l-junfant jiftakar kollox. U dan l-junfant ġie dejn dawn iż-żewġ il-junfanti. Naraw x'se naraw. Inti qisek tafu x'se naraw. Il-jun u dan il-jun qed jittewweb. Ara kemm hawn il-juni jittewbu kemm għandhom nas. Naħseb naf x'inhu dal-annimal. Da jitkellem. Anki inti hu qed narak titbissem u tgħidli huwa. Pappagall. Ara dawn il-pappagalli qegħdin joqogħdu jilagħbu magħna billi joqogħdu jistaħbew. Ħa nirrevedu l-annimali li rajna issa. Pingwin, pingwini. Kukkudrill, kukkudrilli. Il-junfant, il-junfanti. Il-jun, il-juni. Pappagall, pappagalli. L-annimali li rajna issa żidnilhom ittra i mas-singular u ġew plural. Tislijiet, niltaqgħu darb'oħra. Saħħa.